Nselmilkom, illum is-Sibt 6 ta' Ġunju. Illum issir it-tifkira tal-Madonna f'jum is-Sibt. Jiċċelebra din il-quddisa Father Jimmy Bonnici. Nitolbu llum għall-ġenituri biex isibu bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja f'din ir-realtà ġdida li qegħdin ngħixu bħalissa. Nitolbu biex il-familja li tibqa' l-pedament tas-soċjetà tagħna tkompli ssib l-għajnuna u l-appoġġ meħtieġ. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Kunu kontenti li qegħdin fil-preżenza ta' Alla li jħobbna li ekkazilna u sejħilna għal dan il-moment speċjali ta' talb, jekk ninġabru qudiemu, nisimgħu l-kelma tiegħu, inħallu l-Ispirtu tiegħu imexxina f'ħajjitna. U biex nidħlu għal dan il-moment speċjali ta' talb jew narfu wkoll in-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil ħniena ta' Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billa ħallejt tmirjieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Għamel mulej Alla tagħna li aħna l-qaddejja tiegħek inkunu dejjem qawwijin u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem u li bit-talb glorjuż tal-imqazza Marija dejjem Verġni neħilsu min-niket ta' issa u niksbu lena ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostol lil Timotju. Ażiż, nitolbok bil-ħerqa quddiem Alla u Kristu Ġesu li għandu jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin f'isem id-dera tiegħu u s-saltna tiegħu x'għandar il-kelma, insisti f'waqtu u barra minn waqtu, ċanfar, widdeb, wissi bis-sabar kollu u bit-talim. Għax jiġi żmien meta għat-talim tajjeb ma jibqalhomx sabar, iżda widnejhom jikluhom u jiġbru madwarhom abda mal-min skont ma jixtiequ u jwarbu widnejhom mis-sewwa u jiġġerrew wara l-ħrejjef. Imma int oqgħod dejjem bajnejk miftuħa, stabar fit-tiġrib, għamel ħidma ta' evanġelista, aqdi sewwa l-ministeru tiegħek. Ngħid għalija demmi ġa mxerret b'sagrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabadt it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm merfuqa lija kuruna tal-ġustizzja li biha b'dak il-jum tħallast mill-mulej li mħallef il-ġust. U mhux biss lili, imma wkoll il-daw kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Assal minn wieġbu flimkien, fommi xandar il-ġustizzja tiegħi, fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. Mimli fommi f'tifħirek u b'sebħek il-jum kollu, twarrabnix meta nasal għax-xjuħija, titlaqnix meta taħallini saħti flimkien,
fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Imma jien nibqa' dejjem nittama u nkattar tifħiri kollu, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek, il-jum kollu l-emejjel tal-għajnuna tiegħek, flimkien fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Nersaq quddiem il-kobor tiegħek mulej Sidi biex il-ġustizzja tiegħek waħdin xandar. O Alla, sa minn żożiti int għallimtni u jien sissa għadni nxandar ġubijietek, flimkien fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. U jien infaħrek bl-arpa għal-fedeltà tiegħek Alla tiegħi innannilek biċ-ċetra Qaddis ta' Iżrael, flimkien fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. Ħenjin il-foqra fl-spirtu, għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u jgħallem lin-nies fit-tempju għalilhom iftħu għajnejkom il-kittieba li jħobbu jduru mat-toroq bil-bies it-twal jixtiequ min iselmilhom fil-pjazzezz u fis-sinagogi joqogħdu fis-siġġijiet ta' quddiem u fil-postijiet ewlenin fil-pranzijiet iberbqu ġid ir-romol u mbagħad għal wiċċ in-nies idumu ħafna jitolbu. Dawn jieħdu kundanna aktar ibsa. Kien biswit it-teżor ħares u jara xi flus jitfgħu in-nies fit-teżor, bosta onja bdew jitfgħu ħafna. Resqet waħda armla fqira u tefet biċtejn żgħar, jiġifieri xi ftit ċenteżmi. U sejjaħ id-dixxipli tiegħu qalilhom tassew ngħidilkom li din l-armla fqira tefet iktar minn dawk kollha li tefgħu fit-teżor, għax dawk kollha tefgħu miż-żejjed tagħhom, imma hi fil-faqar tagħha tefet kull ma kellha, dak kollu li kellha biex tgħix. Il-kelma tal-mulej. Dejjem tolqotni kif il-kelma talla hekk tmiss ir-realtajiet tagħna, hekk nies tad-demm u l-laħam. Hekk il-kelma li nisimgħu fl-ewwel qari tal-lum, hekk li San Pawl jibda bil-kelma Għażiż, hija tikellem lil Timotju. L-ittra jibdija Għażiż, Timotju ibni l-Għażiż, jgħidlu Għażiż u jaf ismu. U fakritni fiż-żewġ titfal li tqajt magħhom il-bieraħ. Hekk ukoll tallimt isimhom il-bieraħ, Thomas u Noah, li jsegwu u jitolbu magħna f'din il-quddiesa fost l-oħrajn nhar ta' Sibt ukoll. Kelli x-xort niltaqa' magħhom. Wieħed minnhom qed jipprepara l-ewwel tqarbina. Ekku dik tfakkarna wkoll f'tant tfal oħrajn li qed jippreparaw ruħhom għall-ewwel tqarbina. Ekku ngħidulhom mhux hekk bħala komunità nisranija li hekk Ġesu jħobbhom ħafna u li aħna wkoll bħala komunità qegħdin nitolbu għalihom. Bħal San Pawl x'messaġġ ngħaddu. Il-bieraħ kienet ukoll kieku l-graduation tal-istudenti tal-Form 5 tal-iskola li mmur fiha. Talbuni nibgħat messaġġ, l-ewwel ktibtu mbagħad qalu li rrekordjah. San Pawl ma setax jirrekordjah, seta' jibgħatu biss, imma għadna naqrawh sal-lum. X'tgħaddi lil ħadd ieħor? San Pawl jgħaddi inkoraġġiment u inkoraġġiment għat-tajjeb. Għax jgħid ħafna jiġi żmien meta t-tagħlim tajjeb ma jibqalhomx sabar. Immint ibqa' ħdem għat-tajjeb jgħidlu l-Timotju. Kemm hu sabiħ hekk tant ġenituri u tant għalliema li jibqgħu jinkoraġġixxu t-tajjeb fl-ulied, f'tant studenti, f'tant realtajiet.
Hekk il-kelma armla fil-Vanġelu tal-lum fakritni fil-post fejn iltqajt ma' dawn iż-żewġ tfal, hemm kelli Teach ta' Luke u Lorraine. Hekk żewġ ismijiet oħrajn imma tfakkarni wkoll f'tant koppji oħrajn li qed jew jiżżewġu bħalissa forsi fil-affarijiet ristretti jew kellhom jipposponu. Hekk mill-ġdid il-bieraħ kellna ċans napprezzaw l-essenzjal. Jisu ma kienx hemm il-possibilità li wieħed jiċċelebra bħas-soltu imma napprezzaw l-essenzjal. Ġesu immur fuq l-essenzjal. Din il-mara tat kollox. Min ipoġġi qalbu hemm. Hekk l-imħabba li tirnexxi fiż-żwieġ, f'din l-armla li baqgħet tgħix ukoll minkejja hekk li miet ir-raġel tagħha imma mbagħad l-imħabba tagħha baqgħet sħiħa. Nitolbu l-mulejja l-essenzjal. Hekk it-tielet il-kelma Timotju tfakkarni hekk fi sħabi s-saċerdoti din il-ġimgħa kellna mument ta' formazzjoni bejnietna online għaliex is-soltu nagħmluh hekk flimkien fis-seminarju imma d-darba ltqajna online. Hekk numru sabiħ ħafna li konna hekk imma li nfittxu flimkien xiri Alla minna f'dan iż-żmien. U fost l-oħrajn edna wkoll kif nitalmu mill-komunità Nisranija meta l-komunità Nisranija tenfasizza lilna biex impoġġu l-prijoritajiet fejn suppost. Hekk jagħmel Timotju jirċievi l-kelma mingħand San Pawl fuq fejn għandu jpoġġi l-prijoritajiet. Hekk jagħmel Ġesu fil-kuntest ta' żmien jgħidulhom oqgħdu attenti minn dawk li ffokati fuqhom infushom kif ħajidru huma u allura t-talb ma jkunx ġenwin. Itolbu għalina ħalli hekk bħala saċerdoti wkoll hekk narfu l-prijoritajiet u nimxu fuqhom. Hekk fl-aħħar nett Pawlu nnifsu qed jikteb mill-ħabs ma jistax jiċċaqlaq iżjed. Imma f'qalbu hemm il-paċi. Hekk tfakkarni anke fid-djar tal-anzjani li ġieli kont imur qaddes fihom bħalissa ma nistax u tant anzjani oħrajn li għandhom restrizzjonijiet bħalma esperjenza wkoll San Pawl. Imma kemm hu sabiħ jekk nistgħu ngħidu bħal San Pawl tqabad it-taqbida tajba, sodisfazzjon. Kemm hu sabiħ li San Pawl fir-restrizzjonijiet qed jagħmel li jista' fost l-oħrajn kiteb din l-ittra. Għadha tinqara sal-lum, 2000 sena wara tinkoraġġi xi tant nies, anke inti b'kelma bit-tbissima minn fejn qiegħed, minn fejn qiegħda tista' tagħmel tant ġdid. U fl-aħħar nett li nħarsu l-quddiem fiduċja fil-mulej. San Pawl iħares lejn dak li Alla lesta għal dawk li jħobbuh. Hekk jew napprezzaw dejjem il-kelma Alla u nagħmlu l-prijoritajiet f'posthom. Nirringrazzjaw lill-mulej għall-fedeltà tiegħu li dejjem jakkumpanjana permezz tal-preżenza u tal-kelma tiegħu. Resqulu wkoll it-talbiet tagħna nitolbu l-ewwel nett għalina bħala Knisja biex ilkoll nimpenjaw ruħna għat-tajjeb. Nitolbu. Tolbu għal dawk kollha li qegħdin jippreparaw għas-sagramenti, sagrament tal-ewwel tqarbina, tal-Griżma tal-Isqof, għal dawk li qed jippreparaw għas-sagrament taż-żwieġ u għal dawk li qed jippreparaw għall-ordinazzjoni tad-djakonat u l-presbiterat biex isiru saċerdoti biex il-mulej imexxihom bl-ispirtu tiegħu ħalli ħajjithom jibnuha fuq il-Vanġelu ta' Kristu u jagħtu ħajjithom għalih. Nitolbu għal tant professjonisti biex ikomplu jpoġġu qalbhom hemm f'dik li hija l-kapaċità d-don lil mulejthom u jagħmlu l-aħjar għal ġid tan-nies afdati f'idejhom. Nitolbu għal tant morda
tant persuni li qegħdin għaddejjin minn taħbit, minn sitwazzjonijiet ukoll diffiċli biex il-mulej jagħtihom is-sabar, il-kuraġġ, konsolazzjoni. Nitolbu wkoll għal paċi fid-dinja, nitolbu wkoll biex il-bniedem jirbaħ fuq il-mibeda li tkisser il-qalb u tkisser il-persuna l-oħra. Nitolbu. Jew nresqu dawn it-talbiet tagħna inkluż għall-erwieħ eżis tagħna li ħallewna billi nitolbu l-Marija titlob magħna u għalina slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, Qaddisa Marija Malla tlob għalina met-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nofru dawn it-talbiet permezz ta' Kristu Sidna. Amen. Birek int mulejjala tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Birek int mulejjala tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej li jkollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bniedem biex hu li twieled minn verġni bla ma naqqas iżda qaddes ix-xbubija ta' ommu inaddafna minn ħtijietna u jagħmel l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħixu jsaltana għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr, għax int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħnina tiegħek fdejtu permezz ta' Kristu Sidna. Bieħi faħru l-kobor tiegħek l-anġli u muk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat il-kol ferħana ifaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdussija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenna lina l-kol għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew fl-imkien intolbu t-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Affrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull den jagħtina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, inti jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja ħenjin aħna li mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Imbierek il-ġuf tal-Verġni Marija li ġibet fid-dinja lil bin il-Missier Etern. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tas-sema aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija għamel fil-ħniena tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbierku lil mulej nroddu ħajr lil Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesejna u waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik isma' talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna, u Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħlista min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il-dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Jew nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħatu għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nikkontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija ppreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nikkontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija tilfet lil bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tagħna, slim għalik lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitnedu aħna u nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wadan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisa Marija Umm Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Għattijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu l-qattal btana, Missier etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Umm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-Grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu,
filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Henna lina. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erbieħ. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Qabel intemmu dan il-mument ta' talb, infakkarkom li il-lejla fis-6:30 fuq TVM2 tixxandar qudiesa mis-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Fis-7 fuq il-YouTube channel u l-Facebook page tal-Arċidjoċesi ta' Malta tixxandar qudiesa għaż-żgħażagħ li ser tkun iċċelebrata minn Father Brendan Gatt. Din il-qudiesa
tixxandar ukoll online fuq knisja.mt. Ninformakom illi għada il-ħadd solennità ta' Trinità Qaddisa. L-Arċisqof Charles Scicluna ser jiċċelebra qudiesa mill-Grotta ta' San Pawl fil-Knisja Arċipretali tar-Rabat. Fid-9:30 fuq TVM2 tixxandar qudiesa bil-Malti u fis-6:30 ta' filgħaxija tixxandar qudiesa bl-Ingliż. Nirringrazzjakom tal-li kontu magħna, nawguralkom ilkoll il-kumplament tal-jum it-tajjeb.